Hibernians jiritorna tornaw fl-ewwel post tal-kampjonat żewġ punti fuq Birkir Kara wara li kisbu rebħa ta' tlieta bxej fuq it-tim ta' Slima Wanderers. Hibernians li kien jemeritom din ir-rebħa f'partita li skurjaw 3 goals mingħajru kolwis s sforzi żejda. Slima Wanderers min naħa l-oħra jkompli l-istaġun diżappuntanti li qiegħed ikollhom. Fi 13 minuta ta' sol-ewwel azzjoni tal-partita fejn ikunu Hibernians li kollom kross mill-lemin ta' Tyler Aldama bid-daqqa tal-Captain Bjorn Kristensen taddi di paroli mill-lasti tal-Gowkeeper Slimis Timit Jaquilina. 21 minuta u ħaj Bernis kolom din id-darba frikik ta' Wilfred Domoro mill-lemin, ballun li ġim ta' jarf korna l-Paulisti. Fl-34 minuta ħaj si imorru fil-vantaċ. Frikik Michel Lux ta' z-zazu internazjonali Malti Jurgen de Gabriele, li jela pal kollox l timothy Aquilina, ballun li jinżel fil-xibka għal-Slimo xejn 3 minuti huwa għala Cinema Wanderers jirrispondu bi friki ku kol misċelluk ta' Daniola, Jola, pero ballun li jispiċa barra min l tal-Paulist minn Ibrahim Kone. Tim l għal taqsima Cinema Wanderers xejn Hibernis wieħed. Tini taqsima u Hibernis jirdu pjaw fi 57 minuta, kross misċelluk ta' Wilfred Domoro, min taħt l-as ti de Gabriel li jitfa xibka fil-bax għal Cinema Wanderers xejn Hibernis 2. 61 minuta u Hibernis għan sitra jiskurja u t-tilet gol kun ġiri jasne bħa ferm xellu ktaw moro. Dan tal-axar jitfall fil kasċob xut t fil-baxi jitfa fil-xibka at li tabxej tal-Pawlistin. Fis-67 minuta pero ħaj Bernis mbati spiċaw min minnis me ta jitkeċa wara għando wara it-tini karta safra. Rizultat finali slimu Wanderer xejn ħaj t-lieta bħu vi tal-partita Jurgen da Gabriela ta ħaj referi Feodor Zammit.